Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tawhom is-seta fuq l-ispirit il-ħżiena. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ tilbiesi. Qalilhom fejn tidħlu f'xi dar ibqgħu fija sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru trapp minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Biex nifhmu dan il-Vanġelu, irridu nifhmu l-kuntest li fih qed jingħad, li fih qed iseħħ. Minn għandek dan Ġesu, dal-profeta li ħareġ fil-ħajja pubblika, kien hemm xi nies bdew isegwuh, bdew jisimgħu it-tagħlim. Nistgħu ngħidu aħna li niġu l-Knisja nhar ta' Ħadd u anke matul il-ġimgħa li nisimgħu il-kelma tal-Alla b'mod kontinwu. Però wasal punt li Ġesu lil dawn li kienu qed isegwuh, lil dawn li kienu qegħdin jisimgħu il-kelma tiegħu, wasal mument li xtaq jibgħat lilhom jippritkaw minn floku. Għax Ġesu li jagħmel hu mhux biex jidherru, mhux biex jieħu xi paga jgħallem, imma jgħallem is-saltna ta' Alla u jixtieq li kulħadd jipparteċipa f'din li aħna nsejħula Knisja. Kulħadd bir-responsabbiltà tiegħu, kulħadd imsejjaħ jagħmel il-ġid fil-post fejn hu jagħmar, fid-dar, fl-iskola, fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fil-familji, fejn nintaqgħu, kullimkien. Illum qegħdin fil-Knisja wara l-Qudiesa forsi hawn min jintaqa' mal-familji llejla, forsi waqt il-partita kulħadd u msejjaħ ikun mhux biss dixxiplu, jiġifieri jimxi wara Ġesu, imma wkoll apostlu. U f'dal-Vanġelu tal-lum nistgħu nindunaw din is-sejħa li jagħmel lil dawn id-dixxipli lil kull wieħed waħda minnha. Mela l-ewwel qabel kollox nistgħu ninnutaw li hu Ġesu li jiddeċiedi li jibgħathom. Mhux huma jieħdu inizjattiva biex imorru jippritkaw, imma Ġesu jibgħathom. Issa bħalma bagħat lil dawn id-dixxipli qed jibgħat ukoll lili u lilek biex aħna nagħmlu l-ġid fid-dinja żgħira tagħna. Kif bagħathom? X'imbagħathom ma qadx jgħidulhom issa tridu tkunu preparati, tridu tagħmlu xi eżami, tridu tmorru ippreparati sew, li anzi qalilhom biex jiddependu biss minn Alla. Qalilhom teħdux magħkom la flus, la ħorġa, la ħobs u lanqas ix tilbiesi biex tbidlu. Ħudu biss il-qorq ħad tkunu tistgħu timxu u tkomplu tagħmlu l-ġid mingħajr tfixkil. U din l-istedina li qed jagħmlilna Alla xi kultant quddiem is-sejħat anke żgħar li jagħmlilna Alla, pereżempju li tkun ġenitur, li tkun nannu, li tkun student, meta tkun għadek żgħir qed tiddeċiedi ġib tfal fid-dinja. Quddiem dawn is-sejħat wieħed jista' jaqta' qalbu, imma Ġesu qed jgħidilhom jafdaw bis-falla, mhux fil-kapaċità tagħhom. Dan il-vjaġġ li ser jagħmlu din il-missjoni dawn l-apostli jekk wieħed jinnota mhix għall vantaġġ tagħhom. Mhix biex jiggwadanjaw xi ħaġa huma, imma biex l-oħrajn ikollhom il-ġid, biex ħadd ieħor jisma' bil-kelma ta' Alla. U l-istess kull sejħa tagħna. Is-sejħa li jagħmlilna Alla mhux biex niggwadanjaw aħna, imma biex il-ħadd ieħor
inqarbuh lejn Alla. U waqt li qed nagħmlu dan, imbagħad aħna wkoll noqorbu lejn Alla. Għax inkunu nkomplu dak li beda hu. Xi ħaġa oħra nnutaw fil-Vanġelu x'inqalilhom fejn ma jilqgħukomx, tinkwetawx, aqbdu u tilqu, taħlux ħin hemmhekk, morru post ieħor. Hawnhekk Ġesu qed jindikalna li s-saltna tal-Alla m'għandha tkun imponuta fuq ħadd. Ma nistax innobbliga lil xi ħadd jagħmel xi ħaġa tajba. Laqas nista' nobbliga lil uliedi jew ngħajjarhom jekk ma jmorrux il-qudiesa. Dak hu jridu ħallu f'idejhom u Ġesu jinsisti b'mod ċar li l-individwu bħala adult għandu responsabilità hu. Ir-responsabilità tiegħi li nagħmel it-tajjeb li nxandar il-kelma ta' Alla. Ħafna drabi jkun hawn ħafna konflitti tisma'. Ġenituri inkwetati għax it-tfal ma jmorrux knisja, forsi wħud minnkom hawn preżenti. Wieħed għandu jagħmel mistoqsija li t-tfal għedtilhom darba bħala adulti biżżejjed. Il-fatt li tmur inti l-Knisja diġà u ta' eżempju tajjeb, anki jċemplu l-ħadd jgħidu tgħidilhom għadni ġej mill-qudiesa dak diġà eżempju tajjeb. Però mbagħad wieħed meta jidħol f'ċerta età u t-tfal tfarfru, wieħed għandu jistaqsi lil mulej jgħidlu fejn tridni nagħmel il-ġid. U ħafna drabi dak il-ġid maħniex imsejħin nagħmluh mal-familja prossima tagħna ma' uliedna x'dawk issa għandhom l-età tagħhom, il-ħajja tagħhom, imma l-mulej jibda jħajjarna u jnebbaħna biex nagħmlu ġid anke ma' oħrajn, forsi ma' koppji oħrajn, forsi ma' żgħażagħ oħrajn, forsi nagħtu għajnuna fil-parroċċa jew xi grupp ta' volontarjat. Allura Ġesu illum qed jibgħatna. Normalment il-kriterju ta' meta jibgħatna hu l-paċi. Inkun naf Alla x'irid minni jekk dak li qed jitlobni iġib il-paċi fil-qalb tiegħi. Jekk jien hemm xi ħaġa qed timlini dejjem bit-tensjoni, jista' jkun li mhix ġejja minn Alla. Għalhekk jew nitolbu l-mulej l-ewwel qabel kollox il-konoxxenza li nirrikonoxxu li lil kull wieħed waħda minna Alla qed jafdaħ b'xi ħaġa ta' min iżgħira ta' min kbira. Ejjew nitolbuh inkunu konxji tal-eżempju li aħna msejħin nagħtu tar-responsabbiltajiet tagħna, ejjew ma nimtlewx biżżejjed b'ansjetà biex ma naħsbux li din hi proġett tagħna u ejjew nitolbuh jinqeda bina biex ikompli jagħmel il-ġid kif inqeda b'dawn id-dixxiepli. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa numu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam imbelliwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandi jerġi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem fuq il-profeti. Fi Knisja waħda, Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mawdija waħda l-maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-ewiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.